Hemm bżonn li b'mod urġenti tiġi implementata strateġija nazzjonali sabiex ma ssirx ħsara fuq l-ekonomija lokali wara l-introduzzjoni tal-iskema Ewropea dwar l-emissjonijiet. Direttiva li qed taffettwa b'mod dirett lil Freeport u li possibilment twassal għal żidiet akbar fil-prezzijiet tal-prodotti importati. Fi stqarrija l-Malta Maritime Forum appella sabiex tinstab soluzzjoni għal din ir-realtà li daħlet fis-seħħ mill-ewwel ta' Jannar u li qed taffettwa l-portijiet Ewropej. Il-forum li jirrappreżenta settur tant importanti għal pajjiżna saħaq illi l-Gvern għandu jaffaċċja din is-sitwazzjoni xejn feliċi dan sabiex iħares ir-rotot marittimi li minnhom benefikajna għal deċenji sħaħ. Il-Malta Maritime Forum spjega wkoll kif dawn ir-regolamenti ġodda se jfallu minn diversi aspetti, inkluż fil-ħsieb oriġinali tagħhom li naqsu l-emissjonijiet u l-livell ta' tniġġis. Iżda apparti l-aspett ambjentali hemm l-aspett prattiku dak ta' żieda fil-prezzijiet. Fil-fatt esperti fis-settur marittimu qed ibassru li din il-forma ta' taxxa ġdida se tispiċċa tinġar mill-konsumaturi. Bil-forum jgħid li ħafna qed jirreferu għal dan il-pis finanzjarju bħala forma ta' surcharge li se titħallas miċ-ċittadini. Ix-xahar li għadda l-editorjal tal-Gazzetta Malta Business Weekly irrimarka illi wara li l-Gvern ta' Roberta Bela ivvota favur l-introduzzjoni ta' din it-taxxa fuq il-vapuri li jidħlu bil-merkanzija fil-portijiet tal-pajjiżi membri fl-Unjoni Ewropea, issa donnu waqaf il-muta u mhu jgħid xejn rigward l-impatti li din id-deċiżjoni se tħalli fuq l-ekonomija Maltija u fuq il-konsumaturi. L-istess Gazzetta esprimit tħassib serju dwar din il-kwistjoni tat-taxxa ġdida fuq il-vapuri u saqsiet jekk meta vvota favur din it-taxxa, il-Gvern kienx ħan konsiderazzjoni l-impatt negattiv li din se jkollha, speċjalment fuq l-impjiegi.